Sorsi li tkellmu ma' net news li di li Abela, illi il li fil-kabinet diversi ministri baqgħu jirreżistu lil Roberta Bela u kien evidenti li l-kabinet baqa' mifrut dwar Edward Cicluna. Jider illi wara il laqata ta' tlieta fil ħodu komplit tispikka djufija ta' Roberta Bela li ma seta' d deċiżjoni ċara fil-konfront tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali u eks-Ministru tal-Finanzi li se jaddi ġuri b'rabta ma' serqa ta' tliet tant il-spicċa kien xikluna il-li warra bil-kwiet. Tant ħabbar fi stqarrija li ħarġet ftit qabel is 7 ta' flaxija fejn intqali il-professur Xikluna kiteb li l-President tal-Bank Ċentrali Ewropew biex jinforma il ju ma kienx sejb a l-funzjoni ta' gvernatur. Jibqa' l-fatt iżda l-Ministri tant irreżistew lill-Abela illi l laqbaqet baqgħet it 5 sħaħ u l-kabinet maħa ebda passi. B'kontrast, il-grupp parlamentari nazjonalista kien maqut fil-pozizjoni li ħa biex edwir ċikluna jitnaħħa immedjatament. U f'kas il jibqa jwebbes rasu kellu jkun il-Prim-ministru li juħazzjoni fil konfront is Il-sorsi mill-Labor li t-kelmu maħna għalulna il-li laqatat li jeta kienet wahda taħra u li l-kabinet ma wasalx għal-bilu nanimu. U mux tabxen li Roberta Bela baqa rezisti il-talba il-li għamil il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek biex jitlaq għal-Parlament Burġenza u tiġi diskussa il-pozizjoni ta' Edward Cicluna. Fi Edward Cicluna der diħel u personalment f'Kastilja u għa possibilment f'dan il-ħin l-lint il-famus kompromess biex u iwarrab bil-kwiet u bekk tkun saret l-inqas xsara fuqu. Intant, sar maruf li id il deputat gvernatur tal-Bank ċentrali Alexander De Marco, sejkun għet jassumi it-wettiq tal-funzjoni ta' gvernatur fin-nuqqas tal-professur ċikluna.